Illum f'Malta taw bissa 5 persuni li jibnu dajes ta' regatta. Sena li teħtieġ preċiżjoni u snin ta' esperjenza. L-ex-president tal-Assoċjazzjoni ta' Regatta Stephen Paris jispjega li kull ma jmur din is-sena qiegħda titmermer. Hemm 4 tipi ta' dajes li jintużaw fir-regatta, hemm dak tal-medalji, f'regatina kajjek u d-dajsa tal-pass li hija dajsa tradizzjonali Maltija. Sfortunatament, ma tantx fadal min jibnihom daw id-dajes. Fadal 4, massimu 5. Din tinkwetani li personali. Minkejja dan ir-regatta da tqanqal entużjażmu u passjoni kbira fil-benjina fejn oriġinat, fil-Kottonera u madwar il-Port il-Kbir. Is-Sur Paris isostni li din it-tradizzjoni għadha ħajja fost ġenerazzjonijiet ta' żgħażagħ, familji u ħbieb. Naħseb li nkun qed ngħidlek li għalihom hija reliġjon u wara reliġjon propja ma nkunx qed nikdeb. Bħalissa regatta dal-jumej, speċjalment l-aħħar ġimgħek, ikun hawn fervur qawwi. Fost il-memorja hemm ukoll mumenti ta' swit il-qalb. F'moħħu tibqa' mnaqxa d-diskrezzja ta' jum il-ħelsien tal-2001, meta karozza waqt il-baħar u mietu ommu binata 3 snin. Dan minkejja l-isforzi eroiċi ta' dawk li qabżu l-baħar f'baħar inġazzat. Tibqa' timbrata f'moħħok, konna diġà kbirna dak iż-żmien, allura issu l-avveniment jibqa' kważi kull sena tiftakar fih. Kien hemm okkażjoni oħra fl-89 meta kien hawn ġlieda żgħira u spiċċat f'attakk qawwi bil-gas ta' dmuħ. Iltqajna wkoll ma' Franz Mamu, illum jott 80. Għandu kollezzjoni l-ġmil tagħha ta' ritratti u memorji ta' regatta minn xkunitu. Minn tfuliti tista' tgħidu dejjem. U nara kull sena. It-tnejn li huma Marzu u Settembru. Illum, ir-regatta tibqa' parti importanti mill-identità Maltija, b'żewġ appuntamenti fis-sena li baqgħu jiġbdu lejhom interess minn eluf ta' Maltin.